Llum bħala qari għażilt li naqra silta xi kummenti li ħallilna l-Apostlu Pawlu dwar il-mewt ta' Kristu minn Rumani kapitlu 5. Jgħidilna hekk: għax waqt li konna għadna dgħajfin, Kristu fi żmien propizju miet għall-empji, nies empju ma' nies ħażiena u irreverenti. Għax bilkemm xi ħadd jasal biex imut għal bniedem ġust, madankollu għal bniedem tajjeb xi ħadd forsi jissogra saħansitra jmut. Imma Alla jesebixxi l-imħabbat jew innifsu lejna billi fil-waqt li konna għadna midinbin, Kristu miet għalina. Mela, billi issa ninsabu ġustifikati b'demmu, bil-wisq iżjed se nkunu salvati mir-rabja tal-Alla permezz tiegħu. Għax jekk fil-waqt li konna għadna edewwa, konna rikonċiljati jew imħabbin malla permezz tal-mewt ta' ibnu. Bil-wisq iżjed billi issa ninsabu rikonċiljati se nkunu salvati bħajtu. U mhux hekk biss, iżda wkoll neżultaw f'Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa irċivejna ir-rikonċiljazzjoni. Amen. Amen. Il-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu hija il-kapulavur tal-Alla. U dawk li jafuh u jgawdu s-salvazzjoni tiegħu, naħseb qalbkom tajdu ammen għal 1000 darba. Ekku, il-kapulavur tal-Alla. Jekk Alla xi darba għamel bravura, hija proprjament il-Kalvarju. U l-qalb ta' kull min huwa mwieled mill-ġdid ma jiġbaqat li jitpaxxa u jimmedita u jirrifletti fuq il-kisba enormi, il-kisba infinita li Kristu xtralna propjament bil-mewt tiegħu. Kultant issib min jgħidu ma dik l-istorja smajta nixtieq nsir naf xi ħaġa oħra. Aħna u li Alla mhux hekk naħdmu. Alla rabtilna qalbna ma' Kristu imsallab u xuxtat. U biex nispjeg forsi kemm huwa importanti dan, ngħidilkom storja dwar wieħed Amerikan li darba fettillu imur fuq il-monti u l-attenzjoni tiegħu nġibdet minn sempliċi gwarniċċa, frame. Il-frame kien fih kitba irqiqa ma kienx interessa, il-frame rate. Kemm hu? $4. Ħallas u telaq lejn id-dar. Xi mar id-daru spezzjona x'kien hemm miktub. Induna li kienet id-dikjarazzjoni tal-indipendenza Amerikana fl-1776 illi qal forsi tiswa xi ħaġa u mar u bieħħa fl-irkant u kiseb tagħha aktar minn $8 miljun. U min għalih li jakkwista teżor għax stabda l-frame li joġbu, mentri mhux dak kien it-teżor. U kultant il-Bibja aħna nistmawha, nibdew naqraw fija Dilluvju u Sodoma u Gomorra u Daniel fl-ar tal-Iljuni u Gideon u l-rebħa tiegħu u l-eżilju tal-Lut. Mijiet ta' stejjer fi l-Bibja li jservu kollha bħala gwarniċ biex napprezzaw il-kapulavur tal-Alla. Il-Bibja hija xhieda kontinwa kif qal Ġesu Kristu lil Kleofa u lil sieħbu illi l-disċiplu wkoll illi il-Mosè, il-profeti u s-salmi, jiġifieri l-Bibja kollha tagħti xhieda tiegħu. Għandna 3/4 tal-Bibja li jitkellmu minn qabel dwar x'kellu jikseb Ġesu bil-passjoni tiegħu, imbagħad l-aħħar kwart il-Patt il-ġdid illi għandna il-preżentazzjoni ta' Ġesu Kristu u s-sinifikat l-ispjegazzjoni tiegħu. U allura rridu ngħidu le mhux biżżejjed tkun dilettant tal-Bibja u taqra l-istejjer u s-silmitla tagħha. Jekk inti ma tafx li Ġesu Kristu mislub, il-Bibja ma tafix.
min għalik tafa, imma l-attenzjoni tiegħek għadha imwaħla fuq il-gwarniċċa. Ma tafx illi il-propja valur jinsab fil-mewt u l-irxox ta' Kristu. U allura llum ħsibt illi dan il-kapolavur tal-Alla nippruvaw nikkonsidrawh minn angoli differenti. Ħalli naraw kemm ta' bilħaq huwa rik, kemm ta' bilħaq huwa avveniment mill-aktar importanti u l-aktar kruċjali fl-istorja kollha tal-umanità. Il-mewt ta' Kristu. Is-sinifikat ta' mewtu hija ta' bilħaq komplessa. Il-Bibja kollha b'xi mod jew ieħor tispjegalna l-għana insondabbli, Pawlu jgħid, l-għana ir-rikkezzi illi tfannat kemm tfannat ma tistax isib il-qiegħ ta' dawn ir-rikkezzi. Hekk Pawlu jiddeskrivija il-mewt ta' Kristu. Il-għoli u l-font, il-wissa u t-tul tal-imħabba tal-la fejn jamur jamħabba tal-la meta konna għadna dajfin, Kristu mitalina. Il-qalb tal-Kristjan titenna b'dawn il-veritajiet u allura irrid nibda l-ewwel aspett li rridkom tapprezzaw dwar il-mewt ta' Kristu. Hija proprjament din li aħna bħala bnedmin rebellużi kontra Alla illi fil-ment u apposta ksirna l-liġi tiegħu u ħadnija kontrih u sfidajnieh lil Alla l-imbierek. Bil-sienna, bil-sillaxk, bil-qalb mqarqa tagħna, bil-emejjel mħassrin tagħna, bil-ħsibijiet irreverenti tagħna. Aħna kien ħaqna li Alla jabbandunana u jerħina fl-istat midneb tagħna biex eventwalment nieħdu jew inħallsu personalment għall-offiżi tagħna kontra Alla. Imma Alla provdina l-Ibnu Ġesu. U li ma frankajiex l-istess ibnu ma taħalina l-koll. Din hija l-meravilja tal-grazzja tal-Alla. Personalment kien ħaqni, iva kien ħaqni li jiena insofri u mbagħad imħabba d-nubieti fl-għadira tan-nar għall-eternità. U ħsieb tal-waħx, tantu tal-waħx li ħafna Kristjani qasbis jissugraw isemmuh. Imma ekku. U allura Alla qed ipoġġi qudiemna żewġ alternattivi. Jew tħallas għal dnubietek personalment inti nnifsek, jew tara f'Ġesu Kristu ir-rimedju perfett li Alla provda għal nies Pawlu isejħilna nies povri, dajfin, nies midinbin u mbagħad ukoll nies qedewwa Alla. Dinja l-istat ta' fatt li nsabu fih. Kull bniedem jew iħallas personalment jew jaraf Ġesu il-sostitut tiegħu. Eżekjel il-profeta Alla qal permezz tiegħu qara l-irwieħ kollha huma tiegħi. Jien, int u kulħadd aħna tagħna. Ir-ruħ li tidneb però se tmut. Il-ħażin tal-bniedem ħażin se jkun fuq innifsu. Għalhekk meta Pawlu qal li s-salarju tad-dnub u għall-mewt ma kien qed jgħid xejn oriġinali. Ikkupja jew istellifa minn dal-ħsieb ta' Eżekjel illi qed jirrepeti dak li qal Alla fil-bidu li intom teħduha kontrija u tiklu mill-frotta projbita li nattilkom biex ma tiklux minn dak in-nar stess intom tmutu. Il-ħlas tad-dnub u għall-mewt. Imma Ġesu aġixxa bħala s-sostitut tagħna. Xi ħaġa l-Bibja ittambar fuqha regolarment. L-ewwel ittra ta' Pietru jgħidilna li Kristu wkoll bata d-dubiet darba għal dejjem il-ġust minflok l-inġusti. Ġesu huwa l-ġust, l-uniku bniedem ġust li mexa fuq wiċċ l-art, li jmut minflok l-inġusti sabiex irassaqkom lejn Alla. Appuntu, jatina tama ġdida. Il-teologu Ingliż John Owen
fis-seklu 17 jgħid, isimgħu għadi, lan jew il-ħsieb talla qaddis u ġust kien li salva lill-Knisja tiegħu. Iżda dnubhom ma setax ma jkunx ikkastigat. Nifhmuha. Alla huwa ġust, alla huwa rett u bil-fors irid jikkastiga dnub. Allura, ikompli jgħid Owen, allura kien neċessarju il-kastig għal dak id-dnub ikun trasferit minn dawk li kien ħaqqulhom iżda ma setawx jissopportuh għal dak li ma kienx ħaqqulu iżda kien kapaċi jissapportih. Xi ħsiebu. Ma stajniex nissapportu il-kastig tad-dnub. Il-kastig tad-dnub huwa l-infern. Finalment huwa l-infern. Ma stajniex nissapportuh. Imma Kristu li ma kienx ħaqqu il-passjoni mill-mewt sofra minn flokna biex jieħu l-kastiku minn flokna. Imbagħad hemm ukoll aspett ieħor nistgħu ngħidulu illi aħna kien ħaqna li mmutu bħala il-penalità tat-tnub, il-pjena tat-tnub. Sens ta' ġustizzja kollha kemm aħna għandna nafu għal hemm il-pulizija u hemm il-qrati u l-avukati biex kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Kulħadd jieħu semu. Kulħadd jieħu semu. Dik is-sens ta' ġustizzja nifhmuha u Pawlu jgħidilna infatti titqarqux. Ma nistgħux immasħru l-Alla. Fi kliem sempliċi lill-Alla ma tistax tgħaddi biżmien. Ma tistax inti tgħix ħajja laxka u jidhirlek li inti ħadd tiskappa l-ġudizzju tal-Alla. Ma nistgħux immasħru l-Alla. Għax kwalunkwe ħaġa li bniedem jiżra dak ukoll se jaħsad. Staqsi lil-kull bidwi. Jekk jiżra l-qamħ x'jaħsad il-qamħ, jekk jiżra il-nuħħala x'jaħsad in-nuħħala. Għax min jiżra għall-laħam tiegħu nnifsu min jgħix biex ipaxxi x-xewqat midimba tiegħu nnifsu se jaħsad il-korruzzjoni. Imma min jiżra għall-ispirtu mill-ispirtu se jaħsad il-ħajja eterna. Il-nies li huma ta' Kristu tarafhom għaliex ifittxu ħwejjeġ tas-sema. Il-penalità tad-dnub nerġa' ngħid hija il-mewt. Il-Bibja sejħla it-tieni mewt. L-ewwel mewt hija meta ma nibqgħux nieħdu nifs u jpoġġuna f'tebut. Dik hija l-ewwel mewt. Illi Kristu qal min jemmen fiha dik il-mewt ma taffettwax. Ma t-tieni mewt hija l-infern. Rivelazzjoni 20 ix-xitan li qarraq bihom intefa' fl-għadira tan-nar u l-kubrit fejn hemm ukoll id-dbib u l-profeta fals u se jkunu itturmentati nar u lejl għal dejjem ta' dejjem. Jalla jagħmilha ċarissima. Kemm huwa gravi id-dnub tagħna illi ma jista' jitpatta il-bniedem ma jistax ipatti għalih għalhekk l-infern huwa l-eternità. Għax qatt ma tista' tiskonta, qatt ma tista' inti tagħmel tajjeb għar-rebelljoni tiegħek. Imma Ġesu bil-mewt tiegħu offra sakrifiċċju. Meta ngħidu sakrifiċċju, pereżempju, dik l-om kemm għamlet sakrifiċċji għall ulieda biex edukatom u hekk. Sakrifiċċji forsi kienet toqgħod lura mill-siefer, milli tmur tagħmel daqsxejn xara kif iħobbu jagħmlu n-nisa taf kif. Tagħmel ħafna sakrifiċċji. Jiġifieri, inti tbagħti personalment biex igawdi ħadd ieħor. Dak huwa sakrifiċċju. Kristu għamel is-sakrifiċċju. Efesin 5 vers 2, Pawlu jgħidilna imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabkom u talu nnifsu għalina offerta u sagrifiċċju l-Alla bħala aroma tfuħ. Is-sakrifiċċju ta' Kristu meta tali nnifsu volontarjament fuq is-salib. Minn ħadd ma ġielu. Għamelek skont il-kmandament tal-missier. Dak is-sakrifiċċju kien joħġob il-Alla. Pawlu jiddeskriva bħala aroma tfuħ.
dan huwa lingwaġġ li kienu jużaw ħafna fit-tempju, is-sakrifiċċju għalla kull darba jgħid illi kien toġbu r-riħa tas-sakrifiċċju, kien jilqaħħa is-sakrifiċċju. U Kristu huwa dak is-sakrifiċċju finali u effettiv li bih aħna nifrankaw il-mewt u l-kastig. Ngħaddu għal aspett ieħor dwar dan il-kapolavur tal-Alla, il-mewt ta' Kristu. Kien ħaqna illi nibqgħu taħt l-għadab u r-rabja tal-Alla. Issa hawn min jitkaxkex meta nsemmu r-rabja tal-Alla. Hawn min jgħidu. Imma kif ħassejtek meta smajt bl-aħbar tal-mewt ta' Charlie Kirk? Ħasib bħalli kieku xejn? Jew ħassejtek imbaqbaq u iddispjaċut u mnikket fik innifsek għal din l-inġustizzja? Meta naraw l-inġustizzja u speċjalment meta tolqotna dik l-inġustizzja personalment, nħossuna wiċċna qiegħed jieħmar vera? Ġifieri nirrabjaw għall-ħażen, nafu nirrabjaw għall-ħażen, kemm aktar Alla. Alla illi huwa madda palina huwa inkurrata għal midinbin appuntu il għaliex qegħdin jirreżistu t-tjieba tiegħu. Ma jridux ikun jafu bih. U allura Pawlu difatti fl-Efesin 2 jgħidilna intom kontu mejtin fit-trasgressjonijiet u fit-dubiet tagħkom li fihom darba mxejtu skont l-andament ta' d-dinja. Qed jgħid aħna kif konna qabel ma konvertejna. U konna għaddejjin mal-kurrent tad-dinja, namlu skont il-ħakkiem tas-seta tal-ajru, l-ispirtu li jista' jopera fuq li t-diżubbidjenza. Fosthom ukoll aħna l-koll għexna darba fil-leblibiet tal-aħamna namlu x-xewqat tal-laħam u tal-moħħ u konna minn natura u liet il-għadab l-istess bħal bqija tan-nies. L-istess bħal bqija tan-nies. Konna u liet jew tfal tar-rabja. Alla kien dispjaċut bina minħabba l-fatt li aħna warrabnieh, eskludejnieh minn ħajjitna. Imma Kristu wettaq propizjazzjoni. Dan huwa aspett sabiħ ħafna. Bil-mewt ta' Kristu, Alla mhux talli m'għadux m'għaddab bina, imma t-bissima tiegħu jafuna. Alla jilqana fiħdanu, Alla issa huwa favur tagħna. U Pawli jgħid jekk Alla huwa favur tagħna, min jista' jkun kontra tagħna? U li ma frankajx l-istess ibnu ma taħlina l-koll, kif ma jtinix miegħu b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Il-propizjazzjoni. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħid f'din hija l-imħabba, tkun taf x'il-imħabba? Tittara spjegazzjoni, tittara l-mudell eċċellenti tal-imħabba f'din l-imħabba. Mhux illi aħna ħabbejna l-Alla, imma illi hu ħabna. L-inizjattiva kienet tiegħu. Hu li għamel il-pass biex jersaq lejna. Ħabna u bagħat libnu bħala il-propizjazzjoni għal dnubietna. Meta jiena naħseb fuq Alla mhuwiex irrabjat miegħi le. Alla huwa propizjat. Alla issa minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu huwa ħanin lejja u jagħtini merħba fiħdanu. Aspett ieħor tal-mewt ta' Kristu nifhmuha pjuttost faċilment din. Illi aħna kien ħaqna nibqgħu isseparati minn Alla u x'vera. Għax id-dnub jaqtana minn Alla, jifridna minn Alla. Konna dewwa tiegħu minħabba dnub. Intom darba kontu frustieri u edewwa f'moħħkom minħabba l-opri ħżiena tagħkom. Pawlu qed jgħidlek lil-nies insara f'Kolossi li qatt ma ltaqa' magħhom. Ma kienx jaf x'inhuma u x'mhumiex. Ma jikbilhom u qed jgħid qed jassumi bħala parti mill-umanità din nistgħu ngħidu għal kulħadd. Illi kontu darba frustieri u edewwa f'moħħkom minħabba l-opri ħżiena tagħkom. Ma Ġesu bil-mewt tiegħu ħadem ħbiberija magħna.
Biberja Alla. Issa irrikonċiljakom jgħid fil-ġisem tal-aħmu permezz tal-mewt. Ħalli prezentakom qaddisin u bla difett u bla tixlija quddiemu. Min edewwa ħbieb. Min nies il-bot issa imreġġejn lura, imqarbin li Alla. Ħbieb tiegħu. Rumani 5 li qrajna dal-għodu, għax jekk fil-waqt li konna għadna edewwa, konna rikonċiljati Alla. Ġifieri rikonċiljazzjoni saħħet. Hija tiegħi ta' kull min jafda fi Kristu jista' jgħid mingħajr eżitazzjoni jien rikonċiljat Malla. Jiena imħabbeb Malla darba għal dejjem permezz tal-mewt ta' ibnu. Allura bil-wisq iżjed billi issa ninsabu rikonċiljati se nkunu salvati bħajtu. Ġesu rikonċiljana b'mewtu ma ħseb wara issa bħajtu x'se jagħmel. Kapaċi salvana u żgur li kapaċi salvana. Ħabbibna b'mewtu u bħajtu isalvana. Hekk issa wkoll allura neżultaw f'Alla. Nifirħu f'Alla, teżulta ġifieri li toqmos bil-ferħ, toqmos bil-feliċità. Ma tkunx tista' żomm fik dik il-għena, dik il-feliċità, neżultaw f'Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa rċivejna ir-rikonċiljazzjoni. Il-bniedem dak li għandu bżonn. Essenzjalment għandu bżonn jitħabbeb Malla. Meta ninżlu fil-qiegħ tal-problema umana hemm bżonn nieqfu illi naħarbu minn Alla, nevitawh, niskansawh u nduru lejh. U Alla qed jgħidilna tistgħu dduru liberament għax ir-rikonċiljazzjoni seħħet fuq is-salib. Meta Kristu miet għal dnubietna. Ngħaddu għal aspetti ieħor. Irridkom issa illi tpenġu xena fil-qorti. Fil-qorti ġalla ħadd ma jidħol hemmhekk, m'għandniex għalfejn. Imma l-qorti hija part mir-realtà tagħna. Aħna kien ħaqna bħala nies ikkundannati illi nkunu ġudikati minn Alla. Illi nkunu kontrina hemm is-sentenza tal-mewt. Ġwanni 3 vers 18 jgħidilna illi min jemmen f'Ġesu mhuwiex ġudikat. Imma min ma jemmenx huwa diġà ġudikat. In-nies mitlufa li għadhom il-bot minn Ġesu. U għad m'għandhomx dik ir-relazzjoni ħajja miegħu huma diġà ġudikati għax m'hemmnux fl-isem tal-iben uniku tal-Alla u dan huwa l-ġudizzju. Illi d-dawl ġie fid-dinja u n-nies ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-opri tagħhom kienu siena. Ġesu ġie d-dawl fid-dinja biex jagħtina il-modija tal-libertà u il-bnedmin jibqgħu iħobbu d-dlam u għalhekk huma ġġudikati huma kundannati minn Alla. Imma l-oppost ta' kundanna x'inhu? Mela, l-imħallef il-qorti meta jaqta' s-sentenza tista' tkun jew favorik jew kontrik. Dejjem hekk. Favorik jew kontrik. Meta tkun kontrik ngħidula kundanna. Meta tkun favorik ngħidula ġustifikazzjoni. L-imħallef jiġġustifikak. Jiġifieri jgħidlek inti illiberat minn kull akkuża, kull xilja kontrik ma kienx tot instema l-każ is-sentenza tiegħi li inti illiberat. Inti illiberat, inti ġustifikat. Pawlu darba meta tkellem ma' Pietru u fakru illi aħna lut mitwelid u mhux mill-ġenti aħna wkoll hemm minna f'Ġesu Kristu biex nkunu ġustifikati bi Kristu mhux bl-opri tal-liġi għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Pawlu u l-apostli l-oħra kienu il-koll konvinti li aħna ġustifikati bid-dem ta' Kristu. Alla jilliberana mill-kundanna bil-mewt ta' Kristu.
jekk Alla huwa favur tagħna minnu kontrina, ma frankajx l-istess ibnu, ma ċediħa lina l-koll, kif ma jagħtinix miegħu b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Kristu għal fonti, lajn, is-sors ta' kull barka immaġinabbli li Alla għandu għalina l-bnedmin. Alla huwa dak li ġustifika minnu li jikkondanna. Naqmin nistgħu nsibu jew nimmaġinaw imħallef ola minn Alla? Alla huwa l-imħallef suprem tal-bnedmin kollha, anke Abraham qallu jaqgħu l-imħallef tal-art kollha ma jagħmilx is-sewwa. Alla huwa l-imħallef tal-bnedmin. U stess qal l-erbieħ kollha huma tiegħi. Alla huwa dak li ġustifika, allura minnu dak li jikkundanna? Kien hemm wieħed li seta' kkundannana. La mhux ix-xitan. Ix-xitan jakkuża kemm irid, imma l-akkużi tiegħu ma jreġux. U l-kuxjenza tiegħek ukoll tista' tikkundannak. Imma hemm wieħed li verament jista' jikkundannak. Ġesu Kristu. Għax hu l-uniku wieħed illi osserva u onora l-liġi tal-Alla mit-tnissil tiegħu fil-ġuf ta' Marija sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Imma mhux tal-li ma jikkundannaniex, isimgħu. Huwa Ġesu Kristu dak li miet u aktar minn hekk huwa x'xtat. U li huwa wkoll fuq l-eminja tal-Alla li qiegħed ukoll jinterċidi għalina, mhux tal-li ma jikkundannaniex, tal-li qiegħed jitlob għalina biex eventwalment bħalma talab lill-missier fi-Ġwanni 17, missier irrid li dawk kollha li inti tajtni jkunu miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi li inti tajtni minn qabel ma bdiet id-dinja. Ġesu mhux tal-li ma kkundannaniex, imma tal-li jesiġi illi la darba sejħilna, iżomna u attwalment jiġborna fil-glorja miegħu. Stampa oħra jew aspett ieħor tal-mewt ta' Kristu. Dan ukoll tikka diffiċli għaliex ħan nitkellmu dwar l-jasar, dwar l-iskjavitu, ma nafux l-iskjavitu. Però missirijietna fl-antik, meta jkunu morru bis-sibi, kellhom l-ġifna tagħhom, il-bastimenti tagħhom, joħorġu, jaqbdu xi bastiment tork, jisirquh u jiġu lura mobbjin b'ħafna rikkezzi u b'ħafna affarijiet. Però ġieli kien jaqbdu. Flok ma jaqbdu huma l-ħaddieħor jaqbdu huma. Allora jittieħdu jew Kostantinopju jew xi belt Musulmana u hemmhekk jispiċċaw skjavi. Skjavi għal ħajthom kollha. Fula f'qara kien hemm dak il-wieħed illi jirnexxielu jaħrab jew jinħeles jew xi ħaġa u jerġa' lura Malta. Imma l-iskjavitu kien ikraħ. Għax l-iskjavitu inti ma għandekx libertà. U aħna bħala midinbin konna fil-jasar ta' dnub. Il-bjem jiftaħ li kapaċi jagħmel li jrid mu veru xejn. Mu veru xejn. Ġesu jgħidilna iwieġeb lil-Lut li kienu qed jiftaħru li aħna qatt ma konna l-sira ta' ħadd. Insew li kienu darba għal 400 sena skjavi fl-Eġittu. Imma insomma, Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub. Kera. Gravi. Min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub u l-sir ma jibqax id-dar għal dejjem. Dik hija l-biċċa xogħol. L-sir se jiġi fit-tmiemu imma b'mewtu Ġesu binalna. Ħadem il-fidwa tagħna. U x'inhi fidwa? Il-ħlas u ħafna drabi meta il-sir kien jinfeda kien ikun ammont enormi ta' flus. Kristu ħallas il-ħlas biex aħna niksbu l-libertà. Jekk liben jilliberakom se tkunu realment liberi jgħidilna. Ġwanni 8 vers 36. Jekk liben jilliberakom tkunu realment liberi. Għanna dal-ħelsien? U għatijek tista' tgħid l-liberat ta' Ġesu Kristu. Zakkarija wara li l-mulej reġa' fetaħlu fommu għax kien sikkitulu għax memminx lill-Alla. Imma meta imbagħad inħall l-sienu u faħħar l-Alla u tkellem dwar salvazzjoni mill-edewwa tagħna u min daw kollha li joboduna
biex juri ħnina ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, il-ġurament li ħalef l-Abraham missierna illi jagħtina dak il-ġurament li Alla ħalef l-Abraham u li nislu minnu nislu aħna li nemnu bħal minn Abraham. Illi jagħtina li meħlusin minn it-tledewwa tagħna naqduh bla biża fil-qdusija u l-ġustizzja jiemna kollha. Kristu jilliberana mid-dnub biex naqduh, biex inservuh. Pawlu kien jieħu pjaċir jiddeskrivu nnifsu bħala l-sir ta' Ġesu Kristu. Tgħidli l-sirja u l-liberat. Li tkun il-sir ta' Ġesu Kristu huwa l-aqwa libertà immaġinabbli. Il għaliex kun qed twettaq lan tiegħek bħala ħlejqa tagħna. Aspett ieħor dwar il-mewt ta' Kristu. Aħna qegħdin ngħixu f'soċjetà moderna illi kollha kemm aħna prattikament naħaslu kuljum, banju kuljum jew shower kuljum. Nbidlu ħwejjiġna. Jiena meta noħroġ minn jisni tossok frisk u jisak arġa bdejtejx, vera, l-indafa sabiħa. L-indafa sabiħa. Mhux dejjem konnek Malta, niftakarni ħana u naħseb min għandu l-età tiegħi kapaċi jiftakar illi illum l-ġiene u l-indafa hija apprezzata. Id-dnub ħammiġna ma' Kristu naddafna. Id-dnub ħammiġna. Id-dnub jikkorrompina u jħassarna. Pawlu jagħtina biex ngħidu hekk ritratt ta' kif aħna mingħajr it-tindif ta' Kristu. Jgħid hekk ara fir-Rumani 3. M'hemm ebda bniedem ġust lanqas biss wieħed rigward karattru tista' tgħidlek huwa ġud le. M'hemm ħadd li jifhem. Hemm ħafna professuri u ħafna esperti f'diversi oqsma ma' fejn fema ġenwina tal-Alla m'hemmx. M'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Kulħadd ifittex l-interessi tiegħu, kulħadd ifittex għandu l-proġetti tiegħu, javvanza l-entrapriżi tiegħu, ma m'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Kollha ddevjaw, flimkien tarqu, flimkien sirna il-kelma propja hija bħal dak il-butir meta jistaħbilek fil-friġġ u ssibu xi 3 xhur wara u jkun imranġat. Qed tifhem u tmur xommu u jqallak tarmih. Il-bniedem ekku. Tajja biex jintrema. Flimkien tarqu, m'hemm ħadd li jagħmel it-tjieba, m'hemmx lanqas wieħed. Gerżumithom qabar miftuħ. Bilsienhom jingannaw valenu tas-srib hemm fuq xoftihom. Dan huwa l-bniedem. Il-ħsara jagħmel jekk Alla ma jiġbidx ir-riedni fuqna nispiċċaw nagħmlu l-arar każijiet. Għaliex tifel ta' kemm kellu 22 sena kiesaħu bieret joqtol lil-raġel ma kien jagħmillu ebda ħsar, anzi kien jagħmel ġid. Vera jew le? Saqajhom il-venti biex ixerdu d-demm. Rovina u miżerja hemm fit-traqathom, it-triq tas-sliem ma jafuhiex. Kemm inna nagħmlu ġnus maquda u biex issa jkollna sliem, issa jkollna u l-sliem dejjem jiskappalna għaliex għax aħna maħniex paċi malla. It-triq tas-sliem ma jafuhiex, m'hemmx biża tal-luq qudiem għajnihom. Ibbidu huwa maħmuġ. Huwa maħmuġ sal-qiegħ tiegħu. Mhux ħaġa minn barra. Mill-qalba tan-natura tagħna hija avversiva għal Alla, hija maħmuġa. Kristu bil-mewt tiegħu kisbinna t-tindif ta' ruħna. Għalkemm bnubietkom huma ħomor daqs l-iskarlat bħal borra bajda nġibhom. Emmija il-kapolavur tal-Alla għal tal-borra, is-santifikazzjoni tagħna. Li Alla jqaddisna għalih, jisseparana għalih, inaddafna biex nkunu tiegħu.
Pawlu ikellem il-Korintin u jgħid illi titqarqux għax la żienja, la l-idolatri, la l-adulteri, la l-effeminati, la l-omosessuali, la l-ħallelin, ir-rab, sakranazzi, nies kalunjużi, l-imbroljuni, da mhux se jirtu s-saltna tal-laqal. Għaliex? Għax huma maħmuġin. U f'Ġerusalem il-ġdida, jew Ġerusalem il-qaddisa ma jidħol xejn li ħammeġ. Mi jidħol biss minu nadif. Minu għamoti il-bies bojot. Bis-saħħa tal-passjoni u l-mewt ta' Kristu. Ek kontu xħut minnkom jgħidulhom Pawlu, imma issa intom inħsiltu. Il-Kristjan huwa bniedem huwa persuna maħsula bid-dem tal-ħaruf. Intom issa kontum qazzin, kontu ġustifikati f'isem is-Siġ Ġesu Kristu u fl-ispirtu ta' Alla tagħna. Għal darbohra dan huwa l-kapulavur tal-Alla. U l-aħħar ħsieb li nixtieq naqsam magħkom aspett ieħor dwar il-mewt ta' Kristu. Aħna konna barranin għal Alla. Meta l-bniedem dineb Adam u Eva u aħna ħriġna minnhom. X'għamel Alla wara li pronunzja il-sentenza tiegħu fuq is-serb, fuq ir-raġel, fuq il-mara, fuq l-art, x'għamel? Keċċihom mill-ġnien tal-Eden biex jaħdmu l-art li minna kienu moħodin. It-tbatija, l-aks, il-konsegwenzi gravi u kotrana ta' dnub. Mormijin bħala barranin u frustiri għal Alla. Pawlu infatti l-Efesin meta kitbilhom għalilhom ftakru u qed jgħid lilna wkoll bażikament. Ftakru. Illi f'dak iż-żmien, ġifier qabel ma aħna emminna l-Evanġelju, f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu frustieri għaċ-ċittadinanza ta' Iżrael u barranin għal pattijiet tal-weda ma kellkomx tama u bla Alla fid-dinja. Dik kienet is-sitwazzjoni tagħna. Sitwazzjoni gravi fejn konna frustieri għaċ-ċittadinanza ta' Iżrael. Iżrael huwa l-poplu tagħna. U aħna konna barra minn dak il-poplu. Barra minnu. Imissa b'mewtu Sidna Ġesu Kristu kisbilna mhux biss li nkunu imdaħlin fiċ-ċittadinanza ta' Iżrael. Imma wkoll kisbilna l-adozzjoni bħala awli Alla. Mhux tal-li maħniex barranin, tal-li sinna tfal eżis Alla. Tfal eżis Alla. Imissa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu l-bot sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. Dawn ma kollha aspetti tal-kapulavur Alla. Jiena meta nsifer inħobb meta kolli ċans immur mużew tal-arti. U fil-swali prinċipali ta' kull mużew jkollhom bank fin-nofs fejn tkun tista' tpoġġi u tammira il-kapulavur li jkun hemm quddiemek. Tifhem ma tistax inti tibqa' miexi rajtu tibqa' daka mhux apprezzament tal-arti. Alla jridna nieqfu u kuljum nitpaxxew b'dan il-kapulavur li hu għamel għal ġittana fl-aħħar mill-aħħar, għalina stess. Bħalma qal Edwin Sandys 450 sena ilu jgħidilna aħna nippritkaw il-Kristu u xejn ħliefu. Ma nafu xejn, ma nagħmlu xejn, ma nemmnu xejn li f'Kristu u hu imsallab. U nista' nassigurakom illi din hija l-aġenda dan huwa s-sillabu ta' din il-Knisja hawnhekk. Kull miġi hawnhekk ħajsma dwar dan il-kapulavur, maħniex ħanillew fuq il-gwarniċċa. Il-gwarniċċa sabiħa u jixraq li jkun hemm gwarniċċa. Għax fil-gwarniċċa hemm dan il-kapulavur illi Alla waħdu, Alla biss se tagħmlu. Ma stajtx issalvajk innifsek. Imma Alla bi Kristu Ġesu qarribna lejh, jagħtina wirt etern iħaddanna miegħu. Ibusna bil-bewsa ta' mħabtu, bewsa illi tesprimi il-bona volontà, ir-rieda tajba ta' Alla lejna, illi darba konna edewwa missa rikonċiljati miegħu permezz
tat-tem tas-salib. Amen.